L-għada li tħabbar ir-riżultat tal-elezzjonijiet lokali f'nofs Malta, il-mexxej Laburista Joseph Muscat iltaqa' ma' 19 sindku eletti f'isem il-Partit Laburista. Joseph Muscat qal li issa mhux biżżejjed li jisimgħu lin-nies, iżda hu importanti li jaġixxu fuq dak li jisimgħu. Kif kienet l-għajda tal-moviment fil-manifest elettorali, Joseph Muscat qal li l-kunsilli lokali jridu jkunu verament fiġin il-familji u kontra il-burokrazija u dan mhux biss lejlet l-elezzjoni. Joseph Muscat ħeġġeġ lis-sindki biex jibdew mill-ewwel iwettqu l-wedi elettorali għalli lest jgħin lis-sindki u l-kunsilli lokali tagħhom biex jikkoordinaw sensiela ta' żjarat mal-organizzazzjonijiet tal-lokalità biex isir pjan ta' ħidma. Il-mexxej Laburista saħaq fuq il-ħtieġa li l-kunsilliera Laburisti jaħdmu mal-kunsilliera nazzjonalisti għal ġid tal-familji. Qal ukoll li huwa importanti li l-minoritajiet ikunu parteċipi fil-ħidma tal-kunsilli lokali. Joseph Muscat qal li bi pjaċir jinnota li ħafna mis-sindki kienu eletti f'lokalitajiet li fihom ħareġ numru sostanzjali tal-elettorat jivvota. Iżda sostna li jkun simplistiku wisq li wieħed ifisser in-nuqqas ta' parteċipazzjoni fl-elezzjonijiet bħala vot ta' protesta kontra l-gvern. Il-mexxej Laburista temm jgħid li jemmen li kien hemm vot ta' protesta anke kontra l-kunsilli, uħud minnhom anke b'maġġoranza Laburista.